Merba tfal, nilqakom għal din is-sessjoni online. Illum se naqraw storja meħuda mill-ktieb Ġrajiet in-Nannu Ċens, kitba u illustrazzjonijiet ta' Trevor Zara. Pubblikazzjoni Merlin Publishers. Mela, kif qed taraw tfal illum libsa medalja, għaliex illum se nitkellmu dwar il-medalji. U se nsemmu żewġ tipi ta' medalji. Se nsemmu l-medalji tal-gwerra u l-medalji tal-isport. Mela, trix nibdew naqraw l-istorja, u mbagħad nikkummentaw wara. Medalji. Kulħadd kien jaqbel li Tony ħareġ jixbaħ lin-Nannu Ċens. Kellu għajnejh ċari bħal tiegħu u xuxtu taqleb kemm xejn fl-isfar ukoll. Imma x-xebb ma kienx fil-persuna biss. Fin-natural tagħhom kellhom minn xulxin ukoll. Bħal Nannu Ċens, Tony kien iħobb jirrakkonta dak kollu li jkun għadda minnu matul il-jum tal-iskola. U l-istess bħal Nannu, Tony kien jaf iżewwaq il-ġrajiet tiegħu b'xi ftit tal-eżaġerazzjoni. Meta Tony kien jibda jirrakkonta x'aktarx, kulħadd kien jintebaħ li jkun qed jaqla minn żniedu, kun qed jivvinta jiġifieri. Iżid u jnaqqas skont ma jħoss li jeħtieġ. Imma fl-istess ħin Tony kellu sena kif jirrakkonta u għalhekk ħadd ma kien jiddejjaq jisimgħu. U m'hemmx għalfejn ngħidu, Tony u n-Nannu kienu l-aktar li jħobbu jisimgħu xulxin jirrakkontaw, għax wieħed kien jifhem lill-ieħor bla tbatija ta' xejn. Nan, illum erġajna rbaħna fil-futbol, qallu Tony malli wasal mill-iskola. Proset ħej, wiġbu n-Nannu, melissa aktar għandkom ċansi tilgħu għas-semi-final? Da żgur ħatfu fil-kelma Tony. Illum tassew inħossni mkabbar bit-tim tiegħi. Mhux Kallejja l-kaptin, reġa' in-Nannu. Le, Kallejja kien kaptin is-sena l-oħra. Dis-sena lili għażlu. Proset ħej. U jien l-aktar li skorjajt gowlijiet. Taf kemm skorjajt kollox? 20. Naħseb jien se nirbaħa l-medalja tat-top scorer. U Tony baqa' jredden u n-Nannu baqa' jisimgħu. In-Nannu Ċens kien jaf li Tony jħobb jaġġibha u jħarref. Iżda qatt ma basar li t-tim ta' Tony kien inqala barra mal-ewwel żewġ logħbiet. U mhux biss li Tony ma kienx captain, imma kien jilgħab biss meta jkollhom lil xi ħadd nieqes. Iżda bil-mod ta' kif jirrakkonta Tony kien jikkonvinċik u n-Nannu ħallih jgħid. Lejla waħda malli Tony wasal lura d-dar mill-iskola, staqsa minnu fiha l-Nannuh. Min għalija qiegħed fil-ġnien, weġbitu l-mama. U bla ma qagħd jieħu t-tem, Tony telaq lejn il-ġnien ifittex lin-Nannu Ċens. Sabu qed jisma' l-fniek. Benedizzjoni Nan, laqgħu Tony bid-wissima. Mela wasanna, taħaqlu n-Nannu, kun imbirek. Sa dan it-tant in-Nannu laħaq qafel il-gallinar u flimkien ma' Tony mexa bil-lajma lejn il-vaska tal-ħut. Dak il-ħin kien hemm ruqa xemx fitla hemmhekk u Tony u n-Nannu inxteħtu bil-qiegħda flimkien fuq wieħed mill-bankijiet. Nan, kemm ilek ma tirrakkunta li ftit fuq il-gwerra? Bdielu Tony waqt li ħareġ pitazzu lapes mill-basket. U daqs kemm hemm xi tajt wiġbu n-Nannu Ċens. Imma Nan, int kont tispar direttament fuq l-ajruplani. Daqs żgur xengera su n-Nannu. Mela qatt metlek kemm kellna anti-aircraft tajbin. Il-Bofors u l-Orliken għadhom sal-lum famużi. Ġieli waqgħajt xi ajruplan Nan. Jien jalla wieħed kompla n-Nannu waqt li stira saqajh u żżerżaq ġol-bank. Ħarbat il-Luftwaffe mis-sekett qatt ma urejtilek il-medalja li għandi? Le qatt. Xi darba nurijielek. Waqqajt aktar minn 30 ajruplan jien. U meta kienet teħel xi xell, mhux għalija kienu jibatu biex inżarma. Ara kemm kienu mkabbrin bik, mela In-Nannu Ċens issa kien qabad in-niżla u fis-saħna tar-rakkont tarġ kemm xorti beda jpaspar. Saqal lil Tony li kien bit il-Ġeneral Montgomery u li għandu ritratt miegħu iffirmat minnu stess.
Qallu li kien f'kuntatt dirett ma' wieħed mill-ispiji tal-alleati. U meta ra lil Tony jifraħ u joqmos fuq il-bank bl-eċitament, saqallu li fl-aħħar tal-gwerra kienu taw il-Victoria Cross. Grazzi nan, grazzi ħafna, qallu fl-aħħar Tony. Isma, nista' nkun naf x'in tikteb fuq dak il-pitazz, staqsih in-nannu waqt li qamu minn posthom biex jitlu l-ġewwa. Ħadd nota dak kollu li qedli, wieġbu Tony. Għalfejn? Għax is-ser tal-Malti tana komponiment fuq in-nannu tiegħi u li ħadd ma jirbaħ li l-komponimenti. Se jkolli l-isbaħ wieħed tal-klassi. Stenna ftit, temtem in-nannu. Stajt qed li qabel? Iżda Tony kien ġatelaq joqmos il-ġewwa, jiferfer il-pitazz f'idejh. Wara li ħatteb il-ħatfa, Tony telaq lejn kamartu u nxteħet minnu fih jikteb il-komponiment. Għall-ewwel in-nannu ċens ħassru ftit inkwetat. Iżda wara ftit qal bejnu bejn ruħu. U iva, daqsxejn ta' komponiment f'pitazz ta' tifel. U telaq il-ġewwa jitbissem huwa wkoll. Għaddew xi 4 ijiem u n-nannu insija kollox il-biċċa tal-komponiment. Imma lejla waħda, Tony ġie lura mill-iskola ferħan se jtir. Papa, mama, taw kemm ġiet fil-komponiment tal-Malti? Mhux jissib ħas-soltu, qallu missieru dakinhar kien bil-frank. Mela mhux si, ġibt għajat Tony, u s-ser qalli li kien l-isbaħ komponiment tal-iskola kollha. In-nannu li kien għadu kemm daħal fil-kamra, qabad xi kliem minnu fih staqsih. Jaqgħu tajt għal dak il-komponiment. Iva ħatfu Tony, dak dwar nannu tiegħi, dak li tajtni ħafna tarif dwaru. Kemet li tak tiegħu? Ġeġa staqsa n-nannu. Tani u mhux hekk biss imma se jistampaw fil-magazzin tal-iskola. Fil-magazzin tal-iskola berra għajnejh in-nannu ċens. Proset ħej, qabżu flimkien il-mama u l-papa. Mela x'tarif tajtu pa? Daru jistaqsu lin-nannu ċens. Stenna ftit, beda jlaqlaq in-nannu ċens. Dan il-magazzin jinbih fil-klassi tagħkom biss. Jinbih ma l-iskola kollha, wieġbu ferħan Tony. Is-sena l-oħra kienu jagħmluh stensiljat, imma din is-sena se jistampaw fl-istamperija u se jkun bir-riklami wkoll, qisu gazzetta normali. Din l-ewwel darba li se jistampawlek xi ħaġa fil-magazzin, żidet il-mama. Iva, u s-sur Mast qalilna li jibgħatu kopja lill-Ministru, lid-Direttur u l-Inspectors kollha. In-nannu tiegħi, komponiment ta' Tony Gatt. Form 3B. In-nannu ħaslara ixoq għalih iżda Tony ferħan se jtir, tela fuq biex jgħid kollox lil Mariża u lil Irene. Il-papa u l-mamma talbu lil Tony biex jaqralhom dal-komponiment famuż, imma Tony qalilhom li ma kienx għandu għax l-għallim tal-Malti żammu biex jittajpjah pulit u jgħaddih lill-istamperija. U daqs 15 il-ġurnata wara Tony wasal id-dar b'wiċċu jtajjar id-dija. Fidu kellu xi nofs tużana kopji tal-magazzin. Fetaħhom kburi quddiem kulħadd fil-paġna 5. Hawn nara qalilhom eċitat, hawn l-komponiment. Il-mama u l-papa, Irene u Mariża l-kol ħadu kopja f'idejhom biex jaqraw huma wkoll. Mhux biss kien hemm isem Tony, imma ħdejn il-komponiment kemm hemm ukoll ritratt ta' nannu ċens. Murajt li n-nannu jinżel qalet il-mama lil Mariża. In-nannu niżel minn kamartu, imma kien ikun aħjar għalih li kieku ma niżel xejn. Dar ritratt nejn ġibtu saqsa l-nannu abjad karti. Għax nan is-ser talabni ritratt biex il-komponiment ikun aktar attrajenti, jien kont naf li jekk nitolbok wieħed tgħidli le, għalhekk ħadtulek baxx mill-album. In-nannu baqa' skantati ħares lejn ir-ritratt tiegħu bl-uniformi drittu serju donnu xi ġeneral. Proset pa dar jgħid lin-nannu, xi mument nixtieq nerġa' narahom il-midalji li għandek. Jaqgħu m'għandekx tagħmel Fred, wieġeb nannu lil papa u tnejn hemm żul xulxin. Iżda ħadd ma ta' każ għax kulħadd kien medja għal komponiment ta' Tony. Wara xi 3 ijiem in-nannu ħaseb li l-biċċa kienet intessiet. Imma kien ħaseb ħażin. Nan is-sur Mast jixtieq ikellmek għal Tony lil nannuh. Qalb in-nannu għamlet tikk, imma ma setax jagħmel mod ieħor. Kellu bil-forsi mur jara x'jiedu s-sur Mast.
Is-sur Mast laqgħu bl-akbar ferħa u komplimenti. Għaddi hawn Sur Vincenz. Ma konniex nafu ħej li fost eroj, proset ħej, poġġi bil-qiegħda. Nixtiequ pjaċir minn għandek. It-tfal tant oġġobhom mill-komponiment ta' Tony li ħsibna tkun idea tajba kif ikunu tolbuk tagħtihom lecture dwar l-esperjenzi u s-sem tiegħek matul il-gwerra. Għall-ewwel in-Nannu Ċens ħabat se jinfixel, iżda wara li għadditlu id-dexa u ġiftijaw aċċetta bil-qalb kollha. Dakinhar tal-lecture is-sala tal-iskola kienet iffullata. In-Nannu Ċens għadda dritt u wieqaf min-nofs u aktar ħassruh importanti. Min jaf li kieku raħ Roosevelt kemm kien jgħira lih. Is-Sur Mast introduċih kemmtejn sbieħ u minnu fih in-Nannu sapruħu waħdu quddiem sala tfal u għalliema. Imma biex jirrakkonta lin-Nannu ma kien jirbaħlu ħadd u f'tebqatajn kulħadd inħakem mill-entużjażmu tal-ġrajiet eċitanti li n-Nannu beda jinseċ. Meta niżel minn fuq il-palk, is-Sur Mast u l-għalliema daru miegħu, jizzuħaj u jifirħulu u m'hemmx għalfejn insemmu magħhom kien hemm ukoll Tony. Qed tara hux kemm għandek għax tkun gburi b'Nannuk, dar jgħid lis-Sur Mast lil Tony waqt li l-għalliema kienu mdawrin man-Nannu Ċens. Jien ukoll inħossni gburi b'Tony qabeż minnu fih jgħidilhom in-Nannu Ċens, tgħix kemm ħadd gost meta qal li t-tim tiegħu rebaħ il-lig tal-iskola u li tajtuh il-medalja ta' top scorer. Għamel sewwa Tony il-medalja li tajtuh ir-regala l-iskola, tgħix kemm kont dilettant tal-futbol. Saħħa, sinjuri, grazzi tal-opportunità. Saħħa, Sur Vincenz. Tony mur wassal lin-Nannu tal-gate u la tiġi lura jaħan kelmek ftit. Tony telaq ma' Nannu aħmar nar. Dak il-ħin tgħix kemm xaq li kellu medalja tas-sew, bħal dik li kellu n-Nannu x'imkien u li kien dejjem jgħidu li xi darba jurih. Dik kienet l-istorja tagħna tal-ġrajiet tan-Nannu Ċens. Issa llum tfal, se nkellimkom dwar il-karattru. Mela, meta niddeskrivu karattru nistgħu niddeskrivuh mill-aspett fiżiku u mill-aspett tal-karattru, ġifieri il-karattru tal-persuna. Issa, bħalma qrajna fil-bidu Tony u Nannu għalinna li kienu jixbu ħafna lil xulxin. U hawnhekk għandi 5 aġġettivi jew fatti fuq dawn il-karattri. U nixtieqkom tiktbuhom li. Issa, l-ewwel waħda ktibtomkom jiena, għajnejhom ċari. Dan huwa aspett fiżiku. Issa aspett ieħor din id-darba mhux aspett fiżiku, imma aspett tal-karattru. Jafu jirrakkontaw, it-tnejn kienu jafu jirrakkontaw. Tistgħu tiktbuli 3 oħra dwar Tony u Nannu, 3 affarijiet oħra li kienu jħobbu jagħmlu jew xi aspett tal-karattru kemm fiżiku jew il-karattru tal-persuna kif kien. Pereżempju rajna li kienu jħobbu jeżaġeraw it-tnejn, kienu jafu jikkonvinċu t-tnejn. Okay? U dak kien ix-xogħol li kelli għalikom illum. Grazzi ħafna tfal. Nintaqgħu darb'oħra. Ciao ciao.